L-Oppożizzjoni Nazzjonalista mmexxija minn Bernard Grech qed tkompli tkun partiġjana u issa tattakka u tgħid kontra il-Pjan ta' Rkupru mill-Pandemija ta' fondi Ewropej li tat il-Kummissjoni Ewropea lil Malta. Dawn il-fondi li jammontaw għal 320 miljun euro se jintefqu f'bosta inizjattivi biex jinħolqu l-impjiegi. Fl-ispjega tiegħu il-Gvern wara li anke ddiskuta l-Pjan mal-imsieħba soċjali nofs in-nefqa se tmur għall-ambjent u iżjed minn kwart tal-inizjattivi se jintefqu fil-qasam diġitali. Iżda għall-Oppożizzjoni dan il-pjan huwa froġa. Fil-fatt dan stqarru il-kap tal-Oppożizzjoni fil-Parlament. U wara tiġu għandna u quddiem pajjiżna bil-froġa lesta. Quddiem din id-dikjarazzjoni staqsejna waqt konferenza tal-aħbarijiet fuq is-suġġett tal-Pjan ta' Rkupru lid-deputat nazzjonalista Joe Ellis. Staqsejnieh kif jaħsibha. L-għonet għaw Frejjeġ li jkunu tajbin u Frejjeġ li huma ħżiena. Joe Ellis li ftaħar bi gburija li firma l-kwerela li ridet titfal ħabs lis-soldati tal-Forzi Armati ta' Malta sejjaħ il-Pjan ta' Rkupru hekk. Dan anki jekk se jkun pjan bosta proġetti ta' fejda. Laqas tista' sejjaħlu pjan li ġie ppreżentat.